Deskritta bħala sitwazzjoni surreali dik marbuta mal-impjieg fantażma li kien ingħata lid-deputat Rozzien Cutajar li sal-lum għadha fil-qalba tal-Partit Laburista tant li aktar kmieni din is-sena kienet preżenti fil-laqgħa annwali tal-Labour fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Il-gazzetta The Sunday Times of Malta dedikat l-editorjal tagħha x-xogħol meqjus fantażma li ngħatala mal-ITS mod irregolari. Dan wara li Cutajar ngħata dan l-impjieg ta' konsulenza mingħajr ebda kwalifiċi. U apparti minn hekk Cutajar laqas kienet kapaċi tippreżenta mqar prova waħda li waħda biex turi li wettqet dak mitlub minnha f'dan l-irwol. Wieħed ma jistax jinsa kif Rozzien Cutajar laqas biss iddikjarat li kellha dan id-dħul mal-ITS. Bl-editorjal jgħid li inqas ħaġa li l-Parlament Malti jista' jagħmelu li jqassam il-flus tal-poplu Malti u għawċi b'mod iktar responsabbli u jassigura li verament jgħin lin-nies minflok iberbaq il-flus fuq dawk tal-qalba. Dan il-każ wassal kundanna ta' diversi persuni waqdiet fosthom il-Kunsill Studenti Universitarji fejn esprima tħassib li kollox miexi fid-direzzjoni l-ħażina bla ma ħadd mu qed iwaqqaf lil dawk responsabbli. U kien għalhekk li wissew li Prim Ministru Roberta Bello u l-Kummissarju tal-Pulizija Angela Gaffa biex minnu fih jaġixxu. Dan kollu l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kien qal illi f'pajjiż fejn nemmnu li għandna nippremjaw lil bieżel il-każ ta' Cutajar huwa naċċettabbli. Aktar u aktar meta dan l-aġir isir minn deputat tal-poplu u bekk il-Partit Nazzjonalista qed jappella biex jiġu ritornati l-flus misruqa minħall il-poplu Malti wawċi.